Għaliex jgħidula tal-ħerba? Minna. Miktub. Herba. Għara, tal-pistoni, Taġina għaxin minna u ta' man somma. Uwija. Ma noqotaw. Dal-mister għara jaf. Mister. Għarġaw ħafna jħarbtu għaf il-diskors. All right. Tara. Il-triq tagħna ta' din il-ġimgħa ser jitkellem dwar triq is-santwarju. Insomma, propja fuq triq il-ħerba, ma niġġildux. Fil-każ nitkellmu fuq is-santwarju tal-Madonna tal-ħerba. Għax ħerba u, għada wara. ħerba. Urriġax muremmek tal-ħerba. ħerba. Ma nafx sa. Ma tafx. Għax Imma kej ħsibi li naqrek. naf li darba kien hemm raġel antik ħafna kien għala xi grazzja Ngħidu għandek. l-ewwel wieħed. Kien għawel qassis bil-Pretka. U kien għawel knisa qadima ta' qabela. Sewa? U ħafna ġebel. Mħarbat. Għallum bat għala wela tal-ħerba. Jenna, kif waħda ansjona, mux li. Inti għaddek zaħira. Kam minn. Vera? Mela, dok l-għal wieħed dara, tal-Barta Bajda. Ħarbat. Ma, U dedikaw la santwarju. ejwa. Għannejn ħaddinja. Fija ġismini, ħerba, bħalma smajt il-dilmara għatejt li il-post kien ħerba. Għaw min jgħid tal-ħarba ġifiri, il-ħarba tat-torok, jek tidħol ġewwa tinduna. Għawek għaw ħafna affarijiet tal-kavallieri, meta r-rebħa tal-kavallieri fuq it-torok, da-vallet kien ġib bukket b'ringrazzjament il-Madonna, għala fija l-meaning tal-ħarba. Ta' min jgħid li l-iktar kappella li jsiru tiġijiet fija, ġifi? Iva. ħana jdek ikolli nizzawweġ fija nizzawweġ. Jena u żawġt. Twani, inti il-ħarris xikun. Il-ħarris ġifiri dak li hoħsib, security biex niftemu. Dejjem ħares li ma ġri xejn. Mux, li kunem, eżatt. Isma, Twan, għandkom ukoll xi proġetti ġejjin għall-Knisja Santuarju, ejwa, le, kien għawek peress li għaw ħafna wedi ta' żmien ilhom ġej minn żmien qabel kavallieri, kienu kollha fuq xulxin ġifieri, u sa npoġġhom bis-sistema moderna bħala mużew organizzat. Għanna ċertu Gabriel Farrugia li huwa jaħdem l-arkivju tal-katedral, qed jaħdem fuqu, tlabna biex nġibu xi fondi għax għandna. Għax kollox iżwar flus. Eżatt. U ħanneħħu l-ħerba minn daw il-wediet. Il-wediet.